L-ittra ta' Jeffrey Pulicino Orlando kienet indirizzata lil Martes Portelli, President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. F'din l-ittra Pulicino Orlando elenka 3 raġunijiet li għalihom Kakija Caruana għandu jitkeċċa mill-Partit Nazzjonalista. L-ewwel raġuni hija li Richard Kakija Caruana kien f'kollużjoni ma' membri ewlenin tal-Gvern Laburista ta' bejn is-96 u 98 f'attentat biex imexxi l quddiem l-interessi personali tiegħu u fl-istess ħin ipoġġi lil sħabu tal-amministrazzjoni ta' qabel imexxija minn Eddie Fenekadami f'dawl ikraħ. It-tieni raġuni li ta' Pulicino Orlando hija li Kakija Caruana ftehim ma' uffiċjali ta' pajjiżi barranin bi ħsieb ċar li jaqbes lill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u lill-Parlament Malti. U t-tielet raġuni li ta' Pulicino Orlando u li għaliha Richard Kakija Caruana għandu jitkeċċa mill-Partit Nazzjonalista hija li kien propju Kakija Caruana li ħoloq l-inkwiet li wassal għal problemi li qed ikollu jiffaċċja l-Prim Ministru Gonzi fih dan il-Partit Nazzjonalista u barra minnu. Fl-ittra tiegħu huwa qal li peress li l-kwistjoni hija ta' natura importanti jemmen li għandha titpoġġa fuq l-aġenda tal-laqgħa li jmiss tal-Eżekuttiv Nazzjonalista. Pulicino Orlando qal li matul din il-laqgħa huwa ikollu l-possibilità li jamplifika fuq dawn it-3 punti u jressaq il quddiem provi li juru b'mod ċar illi għandu raġun fuq 3 punti illi qajjem. Fl-ittra tiegħu Pulicino Orlando avża lill-President tal-Eżekuttiv Nazzjonalista li kien ser jgħaddi l-ittra lill-midja u li ser jitkellem fid-dettall dwar it-3 punti mqajma f'intervista li ser jagħti lill-ġurnal The Times.